Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis kut inġbarna hawnhekk illum is-16 il-ħadd matul is-sena biex nfaħru l-mulej, biex niltaqgħu ma' Ġesu, biex naraw x'irid jgħidilna permezz tal-kelma tiegħu u nirċivuh fil-qalb tagħna fl-Ewkaristija. Għalhekk nirringrazzjaw l-Alla ta' dak kollu li tagħna ta' dan il-lejl li għadu kif għadda minn fuqna u ta' din il-ġurnata ġdida. Nagħmlu dan billi nippreparaw rwieħna kif jixraq għal din il-quddiesa illi llum ser nofru b'suffraġġju għar-Roħ Kelinu u Ġorġa Zammit. Għalhekk fis-skit ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlu l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u li l-kom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qad tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. Ħenna għalina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, gwaj arraja li jqirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi, oraklu tal-mulej. Għalhekk dan jgħid il-mulej, Alla ta' Iżrael, li rraja riraw il-poplu tiegħi. Intom xerrittu n-naċ tiegħi, gerrixtuhom u ma ħadtux aktar ħsibu. Arawni, se naħseb fikom jien minħabba l-ħażen ta' emilkom, oraklu tal-mulej. U jien niġbor il-fdal tan-naċ tiegħi mill-artijiet kollha li xerritthom fihom u nreġġaħħom lura lejn il-mera tagħhom u jnislu joktru u nqiegħed fuqhom raja li jirawhom u ma jitbeżżawx aktar, ma jitħawdux u ħadd minnhom ma jonqos, oraklu tal-mulej. Araw qatt jasal żmien, oraklu tal-mulej. Meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jagħmar fi żgur u dan hu l-isem li jsejjaħlu il-mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lil Salmi sponsorjali. Il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Ngħidu flimkien il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, dej l-ilma fejn nistrieħ joħodni. Hemmu jrejjaqni, ngħidu flimkien il-mulej u rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq mudlam, ma nibżax mill-ħsara,
għax int miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejja mejda lija quddiem l-għeduwwa tiegħi. Biżejt idlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Mija iva jimxu tjieba u l-ħinina il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-litra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, immissa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu l-bot issa tqarribtu bis-saħħa tad-dem ta' Kristu. Kristu u slim tagħna u li minna t-tnejn għamel poplu wieħed billi ġarra fil-ħajt li kien hemm jifridna il-mibeda ta' bejnietna u ħassar bis-sagrifiċċju ta' ġismu il-liġi bil-kmandamenti u l-preċetti tagħha. Mit-tnejn ried bekk joħloq bih innifsu bniedem wieħed, il-bniedem il-ġdid, billi għamilhom paċi t-tnejn bejniethom u jħabbibhom it-tnejn ma' Alla f'ġisem wieħed permezz tas-salib li bih eret il-mibeda ta' bejniethom. Imbagħad ġie ħabbar is-slim. Slim lilkom li kontu fil-bogħod u slim lil dawk li kienu fil-qrib. Permezz tiegħu it-tnejn li aħna għandna bi spiritu wieħed id-dħul għal ant il-missier. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdejn Ġesu qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom ejjew miegħi intom biss weħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu iħallulhom. Marru mela bid-dajsa weħidhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lem bil-mixi. Nies mill-bliet kollha u waslu qabilhom. Xi niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj. U qabad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. Tal-im tal-Evanġelju nitnafsu mill-mulej. Jekk tiftakru sewwa f'dawn l-aħħar illum għandna Evanġelju importanti tal-lum forsi ħanejdilkom qabel forsi nkun ftit jiebes. Mhux biex inkun jiebes ta' imma nixtieq illi nieqfu naħsbu. Għax għaddejjin ħajja maġla u maħniex nieqfu naħsbu. Mela, fl-aħħar 3 ħdow trajna li Ġesu ma jiġix aċċettat f'pajjiżu u Ġesu jgħidilhom l-ebda profeta mu aċċettat f'pajjiżu qabad l-apostli qallhom ejjew immorru fl-irħula l-oħra ħawwaslu l-kelma tal-Alla. U bagħathom il-ħatlada bagħathom 2 u tkellimna li aħna lkoll missjonarji
Kollha kemm aħna għandna missjoni, minn fil-familja, minn fuq ix-xogħol, minn bħala saċerdot, minn bħala reliġjuż, kollha għandna missjoni li waslu l-kelma tal-Alla. U għedna f'dan il-vjaġġ ma rridux inġorru affarijiet żejda magħna fil-backpack għax kif ġor affarijiet żejda li mhux bżonn jużi tispiċċa tajja qabel il-ħin. Illum jiġu lura ferħanejn dawn l-apostli mimlijin ħeġġa illi waslu l-kelma tal-Alla. Però tant kien hemm nies illi n-nies baqgħu jiġru warajhom. U Ġesu xi Romajjenin u laqqas kellhom ċans jieklu għallhom ejjew immorru f'post imwarrab ħadd istrieħu ftit. Kultant bħalma ġralu Ġesu jiġrilna fil-ħajja tagħna. Tiġi biex tagħżel bejn żewġ affarijiet tajba. X'ħadd tagħżel? Ġesu xtaq imur jistrieħ u jisma' jirrakkonti tal-apostli fl-istess ħin jistrieħu jieklu xi ħaġa, min naħa l-oħra x'injaqsmu l-għadira isibu lin-nies tant kienu bilanċ għal kelma, għal verità, għal Vanġelu. Is-soċjetà tagħna wkoll bilanċ għal kelma u għal Vanġelu. Illi Ġesu dak il-ħin ġeben ħaltejn jitlaqx l-apostli jew imux mhux jitma' lin-nies ta' jgħallimhom jgħidilna l-Vanġelu. U x'għażel Ġesu? U fuq liema kriterju għażel lill-poplu. Il-Vanġelu jgħidilna tħassarhom. Din tinżel fil-font tal-istonku tagħna biex ma ngħidx kelma aktar fl-imsaren tagħna meta titħassar lil xi ħadd. Meta titħassru lil uliedkom. X'qed jiġrilna aħna lilna? X'in il-vokazzjoni tiegħi? Il-Vanġelu il-liturġija tal-lum l-ewwel lezzjoni tgħid hekk. Din hija indirizzata lis-saċerdoti ta' dak iż-żmien ovvjament għalina u l-isfijiet, però nistgħu napplikawha għal kulħadd u tajjeb napplikawha għal kulħadd. Gwajja għar-rajja, għax aħna l-koll rajja, jiena raj bħala saċerdot u intom rajja fil-familji tagħkom. Gwajja għar-rajja li jgħirdu u jxerdu l-merħla tal-mera tiegħi. X'qed nagħmel jiena din id-domanda? Jien bħala saċerdot. X'in il-prijorità fil-ħajja tiegħi? X'qed nagħti priorità fil-ħajja tiegħi? L-isqof, l-isfijiet, x'in il-priorità tal-ħajja tagħhom? U din il-priorità tiġi mill-għażla li għamilna. Tajjeb nieqfu nirriflettu. X'għażla għamilt bħala saċerdot jiena li nagħti ħajti għall poplu tal-Alla? X'għażla għamiltu intom bħala nies miż-żewġa li tagħtu ħajjitkom lil martkom u lil uliedkom? X'inhi l-priorità ta' ħajti? Illi nqaddes qudies ammu mbagħad immur nistrieħ u niddevertej u ngħid għamil dmiri jew li nkun disponibbli għal bżonnijiet tal-poplu ta' Alla. Nitħassar il-bżonn li l-poplu ta' Alla irid jisma', irid ikun jaf il-verità. Għandna soċjetà għaċana biex tisma' l-verità u l-verità tiġi biss mill-kelma ta' Alla ta'. X'ġralna fis-soċjetà tagħna? Ħalli nkunu ċari. Ma ħallejniex il-persuna ifhmuni fiċ-ċentru tas-soċjetà. Poġġejna l-ekonomija bħala iċ-ċentru tas-soċjetà. U dan jiġri fuq ix-xogħol, fil-familja, fil-knisja, kullimkien. Meta npoġġu l-prijorità tagħna fuq il-finanzi, Ġesu il-priorità tal-bniedem kien għajjinu wkoll. Imma nisa l-għajja għax poġġa lill-poplu fiċ-ċentru tal-qalb tiegħu. Issa d-domanda dejni, x'għandi jien bħala saċerdot? Ħanibda minni fiċ-ċentru ta' qalbi. Il-flus li nżejjen il-knisja jew il-kura tal-erwieħ jew li nara li jkun hemm qrar biżżejjed
jew nara li jkun hemm min jisma' biżżejjed lill-poplu tagħna. Jew nara li l-quddies isejru li liturġija ssir kif għandha ssir. Jew nara li n-nies jifhmu l-importanza tal-quddiesa. Fiex qed ninħlew ħafna, qegħdin żmien il-festi. Ma għandi xejn kontra l-festi. Imma saru mhux reliġjużi. Iċ-ċentru huwa il-flus tal-festi tagħna. Barra li ntajru ħafna flus, il-bejħ, ix-xiri, kummerċ. Bat tmur il-Knisja, forsi tortana x'nagħmlu ħafna kant u ħafna tul, u tara ftit nies il-Knisja, jew ftit xjuħ. X'inhu ċ-ċentru tal-familja tiegħek? Għada martek, jew żewġek, iċ-ċentru ta' qalbek. Dik il-vokazzjoni tiegħek. Għadhom uliedek, jew il-uliedna sirna ntuhom it-tablet ħajgħodu kwieti, morru nieklu npoġġuhom fuq mejda għalihom, intuhom it-tablets ħajgħodu bi kwiethom. Din ir-realtà tagħlek qedtilkom nkun ftit ibes miegħi stess l-ewwel. Qed nagħmel eżami tal-kuxjenza. Fil-ħajja tax-xogħol x'inhi l-importanza? Il-flus li naqla jew dik il-persuna li hemm qudiemi bil-bżonnijiet tagħha? Kif qed nittratta? X'impoġġi qudiemi? Jien hawn ġejt biex naqla l-flus. Biss u kista jkun ngħaddi sija fuq il-mobile u fl-air conditioning u ħalli nies jistennew jew ma nafx ta' ma rrid niġġudika l-ħadd. X'inhi l-prijorità? Qed tpoġġi l-persuna fiċ-ċentru tas-soċjetà. Mhux għalhekk imbagħad inkunu rridu l-abort. Mhux għalhekk imbagħad inkunu rridu l-eutanasja. Għax mhux il-persuna ċ-ċentru. Il-flus, l-ekonomija li jkollna l-eutanasja, għax dawk huma pejs fuq is-soċjetà, rridu noqogħdu nħallsulhom l-isptar x'in jixjew il-mediċini. It-tfal forsi b'diżabilità jiġu pejs fuq is-soċjetà, allura aħjar indaħħlu l-abort. Għax ma rridux impoġġu l-persuna, imma l-ekonomija, l-flus. Qed ngħid għal kulħadd ta' tuħdunix ħażin. Ġejja minn fejn ġejjin dawn l-affarijiet huma ħżiena. Ġejjin minn fejn ġejjin. Jien bħala saċerdot ma nistax ma ngħidhomx dawn l-affarijiet għax għandi dmir tiegħi quddiem Alla, bħalma kull wieħed fil-familja tagħkom għandkom dmir quddiem Alla u xi darba rrid nagħti kont. Ġejjin minn fejn ġejjin. Ġejjin minn fejn ġejjin. Jien ma nistax ma poġġix il-persuna bħal m'għamel Ġesu fiċ-ċentru ta' ħajti. Lill-uliedi, lill-marti. Nibagħtu tfal is-summer school m'għandi xejn ta'. Però kemm qed qattas fi żmien ma' uliedek? Tgħidli għax hemm ix-xogħol. Ejwa ma wara x-xogħol irabbuhom in-nanniet, irabbihom it-tablet, it-tfal tagħna, minn fejn qed jirċievu? Ġesu Marja għallimhom. Minn fejn qed jirċievu t-tagħlim tagħhom uliedna? Min fuq il-mobile biss, min fuq il-television biss, sijat ta' indottrinament u ma nafux qed jaraw ħafna drabi. Jien ukoll għandi responsabilità f'dil ħaġa, għax ma tantx nippritkawhom dawn l-affarijiet aħna. Sirna soċjetà li nħallu lil ħadd ieħor ikaxkarna. Il-flus mhumiex kollox, l-ekonomija mhijiex kollox. Kemm huma importanti l-valuri. U dan li qed jgħidilhom Ġesu, il-mistrieħ huwa importanti. L-apposta qallhom morru strieħu. Però x'inġie bl-Ingliż jgħidu fin-nitty-gritty fil-jiebes tal-ħajja la volek ingħajjin. Ħass kompassjoni, ħass l-istonku juġew għax kienu qishom nies bla raj. Uliedna huma nies bla raj. Dawk in-nies li jiġu biex inservuhom fejn naħdmu aħna huma nies bla raj. Jekk bniedem ġej jixtri fl-ixkun xi ħaġa, jew ġej jixtri appartament inżomm ngħidlu it-triplu li ġi jiswieli, jekk ġi jiswieli 200,000 biħħejtulu 600,000. Tgħidli għax kulħadd hekk jagħmel, imma xi tkun quddiem Ġesu tagħti kont. Mhux ħadd tgħidlu għax kulħadd hekk kien jagħmel, hemmhekk intu hu tkun, jiena hu ħankunu biss. Tgħidli ħanaql inqas, poġġi jdek fuq il-kuxjenza tiegħek. Jekk ġik jiswa 100,000, 200,000, m'għandekx għalfejn taqla 900,000. Taqla 600,000 oħra. L-ħer ikun bilanċjat.
Veru kulħadd hekk jagħmel, però araw uliedkom biex jixtru appartament x'bati jridu jagħmlu. Għax sirna mhux il-persuna fiċ-ċentru, imma l-ekonomija li nsiru sinjuri. Jani għafaw qed tiżejjed intom nies ta' edukazzjoni nies li għandkom ċertu età u tifhmuni x'qed ngħid. Jiena magħkom illum ħanieqaf u nirrifletti fuq dil ħaġa u nara fejn qed nisbalja biex nikkorriġi lili nnifsi. Ejjew nitolbu lil Alla jtina din il-grazzi li nkunu kapaċi, kuraġġjużi biżejjed biex nagħmlu dan. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Numu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija ta' dak li nemnu u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, kullu li jidher u dak li ma jidirx. Mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, mnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smewiet għalina fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġi u sar bniedem. Salbuha għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda, maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżis Alla tagħna u mimli paċenzja u tjubija, idum ma jadab u jkollu modrija, għax iħobbna, jaħfrilna u jisma' t-talb ta' dawk li jafdaw fih. Għalhekk nitolbuhu ngħidulu u Alla isma' it-talb tagħna. Biex l-isfijiet is-saċerdoti tagħna juru sabar u ħniena kbira meta jamministraw is-sagrament tal-maħfra nitolbu. Biex il-ħajja maġla tal-lum, is-soċjetà tkun mimlija paċenzja u tpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru tal-ħajja tagħha nitolbu. Biex il-ġenituri jożżu d-don tal-paċenzja u jarfu jistennew il-frott tal-ħidma edukattiva tagħhom f'uliedhom nitolbu. Biex aħna ħosnuna ħmira fil-bini tas-saltna tagħna u tas-soċjetà tiegħek li tikber bil-mod anke qalb il-ħażen tad-dinja nitolbu. Missier ħanin żommna dejjem bil-qawwa tal-paċenzja ta' mħabbtek. Għamel li l-kelma tiegħek tagħmel fina l-frott biex insiru żerrija ta' ħmira ġdida fil-Knisja u s-soċjetà. Ħalli nitlew bit-tama li narawha tikber umanament u aħna nistennew it-tieni miġja tiegħek u li miegħek jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. U Alla inti ġbart u temmejt is-sakrifiċċji kollha tal-patt il-qadim f'sakrifiċċju wieħed u perfett ta' patt ġdid. Ilqa' nitolbuk dan is-sakrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u għadsu kif qaddis dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek seritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li bagħtilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr. Birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajr u xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għar-Roħ Kelinu u Ġorġa Zammit li għalihom idun nofru din il-quddisa. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejju nitolbu l-dan Ġesu li jinsab fostna, jinsab fuq dan l-artal, it-talba li jew stess għallimna u ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna d-nubiet bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrik, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, jiet l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, staħars lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għadda li intrid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tnejt nbiet tad-dinja. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħidnu bit tad-dinja, ħinjin dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Oh, sta semahi
Nirringrazzjawk Ġesu li ġejt fil-qalb tagħna, ġejt iltaqa' magħna fejn hemm il-profond tal-ħsibijiet tagħna. Ġesu inti li taraf l-ħsibijiet tal-qalb tagħna. Għenna nkunu insara missjonarji kull fejn nkunu, fil-post tax-xogħol, fil-familja, fis-soċjetà għamel dejjem li npoġġu l-persuna fiċ-ċentru. Int li tant ħabbejt lilna lill-persuna li tajt ħajtek għalina. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Qiegħed bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema jekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi qudies għall-anzjani 26 ta' Lulju tifkira ta' Sant'Anna u San Ġwakin ser tiġi ċċelebrata jum dinji dedikat mill-Papa Franġisku għandna n-niet u l-anzjani. F'din l-okkażjoni l-Isqof Anton Tewma se jiċċelebra qudiesa li għalija huma mistiedna b'mod speċjali l-anzjani. Il-qudiesa ser issir nhar il-ġimgħa 26 ta' Lulju fis-7 ta' filgħaxija. Id-dwejra fl-erja tal-parking quddiem il-kappella dedikata lil Sant'Anna. Nħeġġukom min jista' jattendi tkun ħaġa sabiħa. Ma nfakrukom ukoll floti tad-demm, nħeġġu li kienu nifsaħħtu sabiex nhar it-tlieta 23 ta' Lulju jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonju, speċjalment f'dan iż-żmien bejn is-sija ta' nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Ħudu magħkom il-karta tal-identità. Nfakrukom ukoll il-Mużew ta' Karmni Grima huwa miftuħ mit-tlieta sas-sibt mid-9 sal-4, ħdutu festi mid-9 san-nofsija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tajba.